60.5% huma l-persuni li ħarġu jivvutaw għall-elezzjoni tal-kunsilli fil-lokalitajiet kollha madwar Malta u Għawdex. Skont iċ-ċifri tal-Kummissjoni Elettorali, fil-Belt Valletta ħarġu jivvutaw 63.8%, il-Birgu 67.3%, l-Isla 70.4%, fil-waqt li Bormla it-turnout kien ta' 65%. Minnaħa l-oħra 73.6% kienu dawk li vvutaw f'Ħal-Qormi, bil-lokalità ta' Ħażabbuċ ikollha turnout ta' 71.9%, Ħażabbar 73% u s-Siġġiewi 73.1%. Fil-lokalità ta' Żejtun kellha turnout ta' 74.6%, ir-Raba ta' Għawdex 65.7%, Ħattart 67.1%, Ħalbalzan 64.5%, fil-waqt li Birkirkara kien hemm turnout ta' 66.4%. Total ta' 63.3% ħarġu jivvutaw f'Biżebbuġa. L-ikbar numru ta' votanti kien f'Ħaddingli b'81.3%. Ġewwa l-Fgura ħarġu jivvutaw 71.2%, bil-Furjana jkollhom 68.6% u l-Fontana total ta' 74.2%. Il-Gudja kellhom total ta' 78.3%, bi Gżira kien hemm 39.2% u Għajnsielem b'kollox kien hemm 61.6% bħala turnout. Minnaħa l-oħra ġewwa l-Arb ħarġu jivvutaw 59.6%, fil-waqt li 61.4% vvutaw fil-Gargur. L-Asri vvutaw 66.2%, Ħalaxa 75%, il-Ħamrun 67.2% u 70.4% fl-Iklin. Ġewwa l-Karkara kien hemm persentaġġ ta' 71.4%, fil-waqt li ta' Kerċem kien hemm 76.6%. Ħall-Kirkop kien hemm turnout ta' 76.4%, Ħallija 64.5%, Ħalluqa 75%, fil-waqt li l-Marsa kien hemm 68.9%. F'Marsa Skala 51.2% ħarġu jivvutaw, Marsa Xlokk 68.6%, il-Mellieħa 53.2%, l-Imġar 70.2% u l-Mosta 64.6%. Total ta' 75.8% vvutaw fl-Imqabba, bl-Imsida jkollhom turnout ta' 44%, il-Munxar 60.4%, in-Nadur 70.1%, in-Naxxar 63%, fil-waqt li Raħal Ġdid 7.1%. Minnaħa l-oħra fil-lokalità ta' Pembroke kien hemm turnout ta' 36.3%, tal-Pjetà 64.3%, il-Qala 65.6%, il-Rendi 74.3%, ir-Rabat 71.3% u 75.6% f'Ħalsafi. San Ġiljan kien hemm turnout ta' 34%, San Ġwan 59.5%, San Lawrenz 51.6%, San Pawl il-Baħar 31.8% u ta' Sannat 67.5%. Ġewwa Santa Luċija kien hemm turnout ta' 78.9%, Santa Venera 67.4%, ta' Slima 34.8%, Is-Swieqi 41.3%, ta' Xbiex 54%, u 72.5% f'Ħaltarxien. Ix-Xara kien hemm turnout ta' 63.7%, ix-Xewkija 68.4%, ix-Xajra 67.4%, iż-Żebbuġ Għawdex 57.9%, iż-Żurrieq 74.9% u l-Imtarfa 74.4%. Fl-Imdina ma kienx hemm ħtieġa li ssir votazzjoni minħabba l-fatt li l-ammont ta' kandidati li ħarġu kien l-istess daqs il-kunsillira li kien meħtieġ jiġu eletti. L-att tal-voti tal-Kunsilli Lokali mistenni jibda nhar l-Erbgħa li ġej u jibqa' għaddej sa nhar il-Ġimgħa, proċess mifrux fuq 3 ijiem.